المسير افرح افرح إسرائيل تعال وترى l'Emanuel. Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju għal-Ruħ Robert Ferrante. Ħuti jejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fiduċjużi fl-imħabba tal-Mulej Ġesu li ġej biex jisalvana biex jaħfer id-dnubit tagħna li tolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex aħna li jilna ħafna imtaqla u imjasra mill-madma ta' dnub naqilgħu il-ħelsien bitweri ġdid ta' ibnek li qegħdin nistennew, Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktib tal-profeta Ġeremija. Araw, għad jasal żmien oraklu tal-Mulej meta nqajjem lil David rimja ġusta li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jammar fi żgur u dan hu l-isem li sejħulu il-Mulej is-sewwa tagħna. Għalhekk arawhom ġejjin jiem oraklu tal-Mulej meta ma jgħidux iżjed daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella l-uliet Iżrael mill-art tal-Eġittu, imma daqskemm hu ħaj il-Mulej li tella u ħareġ in-nisel tad-dar Iżrael mill-art tat-tramuntana u mill-artijiet kollha li fihom xerridhom. Imbagħad jistgħu jagħmlu farthom. Il-kelma tal-Mulej. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem, għax hu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Imbierak il-Mulej Alla ta' Iżrael li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Imbierak għal dejjem ismu msebbaħ, timtela l-art kollha b'sebħu, Amen, Amen. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-sliem. Alleluja, Alleluja, Alleluja. U mexxejt tad-dar ta' Iżrael li taħt il-liġi li tajt il-liġi lil Musej fuq is-Sinaj, ejja ifdina bil-qawwa ta' drijek. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. It-tnissejl ta' Ġesu il-Messija sar hekk. Ommu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rieċ ixandara quddiem kulħadd għamel il-ħsieb li jibata bil-moħħbej tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu l-anġlu tal-Mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David,
xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u issemmih Immanuel, li bil-silna jfisser Alla magħna. Giuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. Jes mis-17 ta' Diċembru il-liturġija tmexxina permezz ta' dawk li nsejħulhom l-antifoni maġġuri. Fil-qari fis-salmi hija l-antifona li naqraw. Imbagħad fil-qari ta' matul il-quddies tkun l-istess kelmiet, l-istess antifona tiġi irrepetuta fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Dawn l-antifoni li wasluna sal-24 ta' Diċembru huma msejħin l-antifoni l-kbar maġġuri. Għaliex sintenti oriġinarjament dawn miktubin bil-Latin. Jekk naqbdu kull ittra, l-ewwel ittra ta' kull kelma Latina tifforma t-tifsira fl-24 ta' Diċembru inkun għada, ħankun ma'kom għada. Araw kif anke dan il-qari għalhekk irrid imexxina biex nilqgħu lil Sidna Ġesu Kristu biex niċċelebraw it-twerid tiegħu. Anke l-antifona hija marbuta ħafna mal-Vanġelu. Araw illum tibda O mexxej tad-dar ta' Iżrael. Il-bniedem l-ar ħaġa li tista' tiġrilu meta ma jkollux min imexxih. Aħna għandna fl-espressjoni anke fil-Malti qawwija fejn sejjer kemm inti mgerfex ma tafx fejn insejjer, fejn irasek. U ħafna drabi fejn irasi, meta jien nagħmel l-esperjenza ta' din, meta jien inħabbat wiċċi ma' xi problemi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Illum il-Vanġelu jippreżentalna waħda mill-ikbar problemi li kellu San Giuseppe. Meta jsir jaf li l-arusa tiegħu Marija qiegħda tħaddan f'ġufa eben. U skont il-liġi Ebrajka suppostu kellu jikkundanna u tiġi mħaġġra għax ma żammietx ir-rabta tagħha ma ħarlux tagħha Giuseppi. Għalhekk il-Vanġelu jgħidu dan seħħ qabel ma marru joqogħdu flimkien. Imma raw ftit dak li qiegħda tżomm bil-qawwa tal-Ispirtu Santu f'ġufa Marija huwa ħattajr il-mexxej ta' Iżrael. U Giuseppi għax kien raġel ġust, u l-kelma ġust ma tfissirx sempliċement perfett, imma raġel ġust ifisser li inti toqgħod tiftaħ qalbek, tilqa' il-parir, tilqa' il-kelma li jagħtik Alla. U l-Vanġelu tal-lum San Mattew jurina tassew kif Giuseppi jilqa' l-kelma ta' Alla. B'din is-sentenza li bija jagħlaq l-Evanġelju.
Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Bħalissa kollakom intom qegħdin bil-qiegħda. X'inħadd qumu u toħorġu l-barra minn din il-Knisja. Jiena u int ħanagħmel bħal Giuseppi, ħanejx il-ħajja tiegħi skont il-kelma tal-mulej. Din hija l-ħajja tan-nisrani jeżies. In-nisrani mhuwiex dak sempliċement li bħal bniedem għami jew bħal pappagall jobdi l-liġijiet. Imma n-nisrani huwa dak li jħalli, hawn hi d-differenza, li jħalli il-kelma talla tmexxih f'kull deċiżjoni li huwa jagħmel. San Giuseppe jurina fil-Vanġelu tal-lum kif ħajtu kienet kollha kemm hi imdawla mill-kelma ta' Alla. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l San Giuseppe. Ejjew nitolbu ħjenna biex aħna wkoll inħallu il-kelma talla tmexxi id-deċiżjonijiet tagħna. Hemmx għalfejn ikunu deċiżjonijiet kbar, kull ħaġa ċkejkna li hemm għax id-deċiżjonijiet il-kbar iseħħu u jiġu mibnija fuq ħafna deċiżjonijiet li jiena u int nagħmel fil-ħajja tiegħi fuq ħafna deċiżjonijiet żgħar komuni tal-ħajja ta' kuljum. Illum anke jekk trott salib, trid tagħmel deċiżjoni. Għax jarawk trott salib, jaħsbuk antikwat. Jitku bejk. Għax jaraw tmur il-Knisja, għadek tmur il-Knisja, kull deċiżjoni jeżies. Ejjew inkunu aħna wkoll bħal Giuseppi. Nies li nħallu l-Ispirtu ta' Alla imexxina bil-kelma tiegħu. Jeħud jeżies nresqu it-talbit tagħna il-Alla l-Missier. Nitolbuk mulej għall-Knisja għamel li hija tkompli tkun tassew il-vuċi il-leħen tiegħek li twassal il-kull bniedem il-kelma tal-ħajja. Nitolbu. Mulej, inti li tisma' il-krib tal-maħqurin għamel li jisseħħ il-ġustizzja u l-gwerer jieqfu biex kull bniedem ma jibqax jiġi jimżeblaħ u jsofri d-batija u l-mewt, iżda jgħix fi sliem għaliex inti il-prinċep ta' sliem. Nitolbu. Mulej, inti ried li Giuseppi imdawwal minn kelmtek jilqa lill-ibnek Ġesu u l-ommu Marija b'fidi. Ejn lill-ġenituri tagħna jilqgħu kull ħajja bħala don tiegħek. Nitolbu. Int Alla magħna, għenna ngħixu b'fedeltà fid-dawl ta' żjara tiegħek u niftħu qalbna għal ħutna għax fihom naraw ix-xbija tiegħek. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna, inti situ il-mexxej tagħna, mexxi jien għalhekk il-poplu tiegħek li jinġabar hawn f'darek biex jilqa' kelmtek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Now
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fġieħ ismek mulej se nofrulek dan is-sagrifiċċju biex naqilgħu il-grazzja tiegħek u jkun jisħoq ilna sem fil-ħajja bla tmiem ta' ibnek li miet biex ħeles lilna mill-mewt Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzoħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, Missier Qaddis, Alla li tista' kollox. Aħna nfaħruk u nberkuk u niglorifikawk għal-misteru tal-Verġni Jom. Mill-għadu il-qadim nibtet il-qerda, mill-ġuf safi ta' bint Sion, tnissel dak li jitmana bil-ħobs tal-anġli u feċċa n-nisel tal-bnedmin kollha is-salvazzjoni u s-sliem. Il-grazzja li ħaditilna Eva ingħatatilna lura mill-ġdid f'Marija. Fija, Omm il-bnedmin kollha, il-maternità mifdija mid-dnub u l-mewt tinfetaħ għad-don tal-ħajja l-ġdida. Fejn kotrot il-ħtija, kotrot fuq li kotrot il-ħnina tiegħek f'Ġesu Kristu il-feddej tagħna. Bih il-qtajja tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom u tal-ġemma tal-qaddisin kollha ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li aħna nistennewh jiġi il-koll intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontanna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jnaħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. mulej, heja la dumx, heja mulej, heja la tiddawarx, jitronet as-sema ħalli u heja ammar fina biex teret ladu ħajjen li darba daħaqnina. Eja mulej, eja laddumx, eja mulej, eja la tiddawarx, għax ruħna
tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ħejja jidilek u sħana tali mħabba flok ħriqi l-estejnilek. Ejja, ejja mulej, ejja, ejja l-addumx, ejja, ejja mulej, ejja la tiddawwarx. Nitolbu. Naħsbu mulej fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek biex nitħejjew kif jixraq għal festa solenni li ġejja tal-Feddejtana Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Propju bħallum tmien tiem inkunu qegħdin niċċelebraw il-jum tal-miliet. U għalhekk il-quddies ikun hekk it-tlieta lejliet il-miliet il-quddisa ta' nofs il-lejl tkun fil-11:09 ta' filgħaxija. Tibda fil-11:09. Imbagħad l-erba' jum il-miliet il-quddies ikun bħal dak tal-ħadd. Jiġifieri fis-6:15, 8:09, il-10, l-11:15. Is-santwarju jalaq f'nofsinhar imbagħad biex nagħtu ċans anke il-volontira u dawk li jgħinu fis-santwarju jgħaddu ftit ħin mal-familja, is-santwarju jerġa' jiftaħ fil-4 ta' wara nofsinhar b'quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Niġbu